Għadd ta' pulizija kienu msejħa f'awla preseduta mill-Maġistrat Heyman għaliex Pasqualino Cefaj prova jattakka. Cefaj ta' 39 sena qed jiskonta sentenza ta' 7 snin ħabs u issa qed jidher fil-qorti b'rabta ma' każ ieħor. L-akkużi huma ta' importazzjoni ta' droga u l-każ jmur lura għall-2011. Emmanuel Grima akkużat b'importazzjoni u traffikar ta' droga eroina m'għandux jgħaddi ġuri iżda għandu jkun iġġudikat mill-qorti tal-Maġistrati. Din id-deċiżjoni meqjusa bħala waħda storika ittieħdet mill-qorti kriminali ippreseduta mill-imħallef Michael Mallija. Din l-ewwel waħda tax-xorti tagħha mindu daħlu fis-seħħ emendi fil-liġi li tagħti dritt lill-imputati jisfidaw id-deskrizzjoni tal-Avukat Ġenerali li jagħżel hu fejn tkun iġġudikata l-persuna li titqiegħed taħt il-kap ta' akkuża. L-imħallef Mallija qal li għalkemm iktar minn 9 kilo droga huwa mal-limitu li wieħed ħaqqu jgħaddi ġuri, f'dan il-każ id-deċiżjoni ngħatat favur l-akkużat u se jkun iġġudikat quddiem il-qorti tal-Maġistrati. Dan ifisser li l-massimu tas-sentenza li jista' jeħel hija ħafna inqas milli kieku għadda ġuri. U fil-qorti kompla jinstema' l-każ fil-konfront ta' xi kaċċaturi li wettqu dimostrazzjoni fil-belt ftit tal-ġranet ilu. Minkejja li l-avukati tal-imputati talbu għal ħelsien mill-arrest, il-Maġistrat ddeċida li jagħti d-deċiżjoni tiegħu il-ġimgħa filgħodu u għaldaqstant id-9 tirġiel ser jerġgħu jorqdu l-ħabs ta' Kordin. Il-ħamis xedu ġurnalist, fotografu, kameraman kif ukoll spettur tal-pulizija. Il-ġurnalist qal li għala xi daqqiet ta' sieq li ma jafx min ta' omlu u qal li l-akkużati bdew ilisnu kliem oxxen u dispreġġettiv lejn il-Prim Ministru l-aktar quddiem il-Parlament fi Pjazza San George. Il-fotografu xehed kif grupp ta' bejn 15 u 20 ruħ kienu ostili lejh u wħud minnhom għeddew bil-kliem biex ma jiġbidx ritratti.